Kulħadd għandu dritt għall-opinjoni u l-Partit Laburista bħalissa qed janalizza r-riżultat. Sostnit dan il-Ministru Miriam Dalli meta l-ġimgħa filgħodu Net News staqsija jekk taqbilx mal-istqarrijiet li għamlu fl-aħħar jiem l-eks-Ministru Evarist Bartolo u l-Kap Eżekuttiv ta' Labour Randolph De Battista. Intervistat minn Andrew Azzopardi, CEO Laburista, sostna li l-kummenti u l-attakki fuq il-ġudikatura u l-ġurnalisti telfu il-voti fil-waqt li insista li xi kultant ikollu bżonn megafon biex jisimgħuh. Narrattiva li timxi jitfit ma' dak li qal Evarist Bartolo kif insista li ma tieħdet ebda azzjoni minkejja l-laqat li seħħu mal-mexxej Laburista Roberta Bela. Bartolo stqarr li b'dan in-nuqqas ta' deċiżjonijiet min-naħa tal-Prim Ministru, il-pajjiż u l-Partit Laburista spiċċaw f'koma. Madankollu mhux talli ma ħassitx il-ħtieġa li toħroġ għala Bela, talli Miriam Dalli insistiet li l-Labour għandu jżomm saqajh mal-art u li kulħadd intitolat għall-opinjoni tiegħu. Mistoqsija jekk hux qed titħajjar biex tixħet in-nomina tagħha għall-kariga fit-tmexxija tal-partit, partikolarment wara r-riżenja ta' Daniel Micallef minn deputat mexxej talli saħqet b'mod mill-aktar sinifikattiv illi bħalissa qed teskludi kollox. Kien hemm ir-reazzjoni tal-eks-Ministru Evarist Bartolo li qal inqas ta' deċiżjonijiet poġġew il-Partit Laburista u l-pajjiż f'koma, kien hemm dikjarazzjonijiet ta' CEO tal-Partit Laburista, inti taqbel magħhom? L-ewwel nagħt kulħadd fil-libertà li jagħmel l-istqarrijiet tiegħu. Naraw li dawk l-affarijiet li jkunu ntbagħtu messaġġ dwarhom, naraw li jkunu qegħdin jiġu indirizzati. Taqbel magħhom? Ma xiex. Dikjarazzjonijiet ta' Evarist Bartolo u Randolph De Battista. Diġà għedlek li kulħadd fil-libertà li jagħmel l-istatement li jrid. L-iktar ħaġa importanti għalija u għall-Partit Laburista kollu kemmu hija li naraw li nkunu qegħdin nistradaw id-deċiżjonijiet li nieħdu fl-aħjar interess tagħna. Skludi li tista' tilħaq forsi deputat mexxej u titfa' nomina tiegħek. Neskludi kollox bħalissa iva. Intant, Net News staqsa lill-Ministru Miriam Dalli dwar il-proġett tal-inċeneratur tal-Matab wara li l-Qorti tal-Appell iddeċidiet illi meta ngħata tender ta' 600 miljun euro żewġ membri fil-bord tal-kuntratti kellhom konflitt ta' interess fil-waqt li nġibdet l-attenzjoni fuq persuna oħra li kienet fil-Kumitat tal-Evalwazzjoni. B'dan il-konflitt jiġi kkonfermat ukoll mill-istess Ministru. Iż-żewġ membri fuq il-bord tal-PCRB fejn il-Qorti qalet li ma jistax ikollhom ruoli oħra fil-gvern minħabba dal-konflitt ta' interess qed impoġġiha f'termini vera simplistiċi. U mill-aspett ieħor li ma jistax ikollok membru li tkun fuq il-PCRB u li tkun mbagħad bħala procurement manager f'dan il-każ. U allura qegħdin naraw li nikkalibraw ukoll ma' dik id-deċiżjoni. Xi ħadd tażilhom. Il-PCRB huwa mwaqqaf bil-liġi, ġifieri dawn ma ntażlu speċifikament għal dan il-kuntratt. Madankollu mistoqsija min se jkun qiegħed jerfa' xi tip ta' responsabilità politika b'rabta ma' dan kollu, Miriam Dalli taċ tifhem li ħadd ma huwa se jkun qed jerfa' responsabilità minħabba l-fatt li dawn il-bordijiet ikunu statutorji bil-membri jibqgħu fissi.